Fuq One Radio il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-American University of Malta. Irrefera l fatt li fl-2002 Gvern Nazzjonalista kien qed jikkunsidra fejn se jiftaħ miżbla oħra. Fost ix-shortlist ta' postijiet il-koll fin-nofsinhar tal-pajjiż kien hemm Zone Orpoint. Jiġifieri dawn fil-post fejn illum il-ġurnata għaddejjin del-polemika kollha, mhux talli ma rridux jipproteġuh, rridu jagħmlu miżbla. Hemmhekk, u jien ngħid jekk kien tajjeb għal miżbla, u mbagħad sar ir-riċiklaġġ u mbagħad sar l-impjant tad-dranaġġ ukoll, tajjeb għall-Università. Il-Prim Ministru reġa' tkellem dwar il-viżjoni tiegħu għan-nofsinhar ta' Malta. Li s-sawti fuq tiegħu, interess tiegħi huwa li ikonna dell-Università li jkollna l-pluralizmu fl-edukazzjoni, l-interess tiegħi li nġibu l-ġid ekonomiku illi permessa l-proġett 70 miljun fis-sena jintefgħu fl-ekonomija tal-pajjiż, speċjalment fl-ekonomija tas-Sawt. Għalli qed jisma' tħassib tal-ambjentalisti u qed jikkunsidra alternattivi. Spjega kif fost oħrajn qed ikun ikkunsidrat li minflok il-kampus ikun f'post wieħed ikun mifrux. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-investiment fl-lukanda tas-sitt stilel li għadu kemm ħabbar il-Grupp Korintja. ċertu nies qegħdin jarsqu għall-ewwel darba f'pajjiżna għaliex għandna dan il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li qiegħed jpoġġi lill-pajjiż fuq il-mappa. U dak qed nitkellmu dwar tip ta' nies illi m'għandniex biżżejjed akkomodazzjoni għalihom. Spjega li l-lukanda se tkun qed timmira lejn il-kwalità u mhux il-kwantità ta' kmamar u se jinħolqu impjiegi ta' ċertu kalibru u bekk domanda l-edukazzjoni dejjem aħjar. Għandek jobs aħjar, jobs ta' aktar kwalità, imma ma jfisser ukoll issa il-pass li jmissu li nippreparaw aktar nies biex ikunu jistgħu jaħdmu f'dan ix-xogħol għax nixtieq li dan ix-xogħol kemm jista' jkun jaħduh il-Maltin.